L-arti tal-restaurazzjoni, dawk minnkom li segwew is-sensi ta' features li prepparajna fuq dan il-forz injafu fuq għax qed nitkellmu. Vettura li kienet mormija bis-sisidin tagħha xtaqgħu għan-nostalġija jarġgħu jarawha fil-glorja li oriġinarjament kienet bdiet biha. U fil-fatt qed navviċinaw il-final Brian biċċa xogħol tal-għaġeb. F'liema fażi qegħdin? Fl-aħħar hu. Fadal iħdiċ ta' wara, fadal ftit settings l-emmulaw, fadal irbita body biex nissikkaw ma' xazi. Finishing touches. Ma' jistax ikun li kunem proġett bħal dan li wieħed ma' jintaqax ma' xintoppi. X'kienu l-intoppi prinċipali li ntqajt magħhom f'dan il-proġett? Xi kultant tant tieħdu for granted li u jkollok ħafna fuq xiex taħseb u fuq xiex tippjana. Li xi kultant jaqbżulek funny points sa ngħidilhom hekk. F'dal-każ il-bronzina tal-magna. U ħlitli u m'għandunax. Ma mbagħad erġa' żarmajt kelli nerġa' nżarma. Jur mort istart jew u. Eh, ma morx nistart ja, le. Dawwar ta' bidi. Undunajt li daret naqra u wara żmien wara xinġejt biex meta tfajta fil-post xinġejna biex innamlu l-timing u hekk ma reġgħux daret lura. Kelli nkellem ħabib tiegħi li hu expert fuqhom u hekk u tellajnija fuq Jack, segwejna l-points u ndunajna li qlibt main cap tal-connecting rod li jumbat. Imma kienet problema li sakemm sibna l-point. Inkwetajt ħafna fija, jiġifieri kif taqbadtajt. Biex darba solvit il-problema, il-magna startjat bħala performance kif qed issiba? Il-magna taħdem tajjeb ħafna, għandha timing eżatt, valves ġodda, seatings ġodda. Żgħira ħafna potenza. Saħħita ħafna, maqtuha 6 l-aħħar qata. Jiġifieri hemm iktar ħażna tal-fuel. Incredibly, impressionanti kemm hi b'saħħitha. Daqsxejn storbjużax ovvjament jonqos silencer. Qatt m'għandix l-exhaust, jiġifieri għadha tippost nagħmlula l-exhaust u imma bħala veru kuntent bil-magna. Intoppi ieħor li naf l-intqajt miegħu għax bdejna nitkellmu fuq l-intoppi kienu l-bibin ta' wara Brian. L-bibin ta' wara kelli naħdimhom from scratch mill-bidu li kellu kienu emilium il-qoxra u bej welding fuq l-emilium. What Mike as well naħdimhom mill-bidu, uħdimthom mill-bidu. X'materjal użajt? Użajt kif kienu jagħmlu early models, għax framing. Mbagħad flok użajt emilium għall-qoxra użajt steel. Is-saqaf challenge ieħor xejn. Iwa, hemm biex daħal il-packing ġol groove tiegħu kienet naqa kedda. Dawn restoration huwa li ħadd intaqa' mantlob ikun ħollu ġifieri ma taqta' qatt. Kultant tant intaqa' magħhom ħafna prob. Ma ngħidulhomx eħe, ma ngħidulhomx problemi jew intopp, imma challenges. Challenge, exactly, iwa, hekk hu. Fatt li superajthom kollha huwa. Iwa. Thank God, ma fadal xej kollha klir jajthom. Dejjem nikteb u dejjem naqta sakemm. L-spray u l-color scheme. L-spray kienet xelta tal-owner, ġab li wieħed ritratta wieħed bħalu niżlu minn fuq in-net għalli li xtiqu bħal da, ikkonkludejna u sabiħ. Sodisfatt bħala kwalità nista' ngħidlek tidher ver. Ħafna sabiħ. Għandu t-ton tiegħu kif qata immens. X'jonqos? Morru dawra. Naf li ma fadal xi finishing touches żgħar, per każu semafor hemmhekk qatt trid tiġi ffittjata xiex. Le, għandi ta' naħa waħda u nsertajt kont ħanibat minn barra l waħda biex inġib. Unsertajt xrajt waħda nhar il-ħadd li għadda mill-karbu sejt. Insertajtu sibtu eżatt.
Tiffitja daw. Xid berfil ħaj kollu? Fana millu berfil iswet, ma' unek biex naqta t-ton. U ħan għamlu l-u logo. ħan għamlu l-u logo tal-kumpanija. Xira, u xek? Old school, li għandu xaqsamma ma' dak l-epoka ta' zmin. L-epoka ta' meta kien jużawx fil-biznis tagħhom. Najn anki jekk nagħmlu phone number u hekk, ħan għamlu kif kien joħroġ dak mingħajr it-tuan. Mela, aħna nagħmlu l-aħħar appuntament ma' telespettaturi tiegħek tagħna fejn fl-aħħar noħroġu u morru dawra xira nsuqu ftit le. Ħaqna.